It-talba li saret mill-avukati ta' Nowell Azzopardi mixli li qatel lil Eric Bornch fl-ewwel tas-sena biex jiġu ppreżentati l-files mediċi kollha tiegħu saret brabta ma' tumur li kien tneħħielu fl-età ta' 14-il sena. L-avukati Arter Azzopardi, Jacob Magri u Alex Mirruzzi għamlu din it-talba l-Maġistrat Monika Vella nhar l-Erbgħa wara li qudiema tressa Azzopardi ta' 39 sena mir-Rabat mixli bil-qtil ta' Bornch ta' 27 sena li huwa wkoll mir-Rabat permezz ta' żewġ tira ta' senter f'daru fit-3:09 wara nofsinhar nhar l-ewwel tas-sena. Aktar informazzjoni dwar din it-talba mistennija toħroġ fil-kumpilazzjoni li se tinstema' quddiem il-Maġistrat Marcen Farrugia fil-jiem li ġejjin. Sa issa għadha ma ġietx assenjata data għal meta se jibdew jinstemaw l-ewwel provi. Id-difiża temmen li Nowell Azzopardi ma baqax jiġi segwit mod regolari wara operazzjoni li saritlu 25 sena ilu fl-Isptar San Luqa. U minn sħarriġ li għamlet 60% tat-tobba huma tal-fema li tumur jista' jerġa' jiżviluppa jew saħansitra jkollu effett fuq il-moħħ tal-pazjent. Meta tressa l-qorti fejn Azzopardi wieġeb mhux ħadd tal-akkużi miġjubin kontrih, it-talba li saret mid-difiża għal files mediċi ma kien hemm l-ebda oċċezzjoni mingħata l-prosekuzzjoni għal dan. Nowell Azzopardi wieġeb mhux ħadd li fl-ewwel tas-sena qatel li żagħżugħ Eric Bornch fil-post. Ma saret l-ebda talba l-plenċ mid-difiża li talbet lill-qorti biex il-psikjatri tal-faċilità korrettiva ta' Kordin ikollhom aċċess għal files mediċi tal-akkużat kemm dawk ta' Mater Dei kif ukoll tal-Isptar Monte Carmeli. Azzopardi qed jiġi mixli wkoll li kellu fil-possess tiegħu arma tan-nar u li spara arma tan-nar f'distanza ta' 200 metru mill-pubbliku. Ġie mixli wkoll li żamm arma u munizzjoni f'post ta' residenza. Kien ħabta ta' 3:09 ta' wara nofsinhar meta l-kwiet fl-inħawi tan-Nigret fir-Raba stess inkiser meta wara tilwima bejn Azzopardi u Bornch. Allegatament Azzopardi daħal fil-karozza tiegħu u minn fuq is-sit tal-passiġġier qabad is-senter tal-kaċċa u spara żewġ tiri li laqtu lill-vittma. Kien missier Azzopardi stess li nota dmija fuq ibnu staqsih x'kien ġara u ħadu l-għassa tal-pulizija fir-Rabat biex jagħti ruħu bidejh.